Minflok taġġorna l-politika tagħha fil-qasam ekonomiku u soċjali, l-oppożizzjoni qed tkompli tiffissa fuq il-manifest tagħha minn l-iżbalji u li l-poplu skarta bl-aktar mod ċar f'Marzu tal-2022. Dan meta baqgħet m'għandunatx li setturi li semmi diġà qegħdin hawn Malta joħolqu impjiegi ta' kwalità u saħansitra qed ikomplu jissaħħu. Għal dan il-Partit Laburista fi stqarrija li ħareġ is-sibt filgħodu e kif sostna li l-oppożizzjoni ma titlifx okkażjoni biex tattakka l-progress li jagħmel pajjiżna fis-settur ekonomiku u tinjora dak kollu pożittiv li jintqal dwar pajjiżna. Saħansitra nnota li l-oppożizzjoni anke l-kliem pożittiv tal-Kummissarju Ewropew li qed tuża injorat għal kollox. Al kontrarju ta' dak li sostni l-istqarrija tal-oppożizzjoni fil-Country Report tal-2023, il-Kummissjoni Ewropea sostni li Malta further increased the employment rate from 73% in 2017 to 81.1% in 2022, which is very high compared to the EU average, għal il-Partit Laburista. Irremarka wkoll kif fil-Country Report tal-2012 meta pajjiżna kien għadu jibati mill-konsegwenzi tal-politika tal-Amministrazzjoni Nazzjonalista, il-Kummissjoni minflok tfaħħar il-qasam tal-impjiegi ta' pajjiżna kienet tara dan bħala sfida kbira tant li kienet sostniet li the employment rate remains among the lowest in the EU. Intant il-Partit Laburista jinnota wkoll kif l-istqarrija tagħhom il-kellima tal-Partit Nazzjonalista isaqsu x'investiment qed isir f'Malta, dan meta ċifri uffiċjali juru li s-sena li għaddiet kienet waħda rekord bl-investimenti li ħaq rekord ta' 3.6 biljun euro jew kważi 3 darbiet il-livell ta' investiment li pajjiżna kellu fl-2012. Il-Partit Laburista kompla jgħid kif fin-negattività tagħhom il-kellima tal-Oppożizzjoni jgħidu li mhux qed jiġu maħluq impjiegi f'setturi b'valur miżjud għoli. Dan meta mill-2013 l-hawn l-ammont ta' impjiegi full-time fil-qasam ta' informazzjoni u komunikazzjoni kważi rdoppjaw, bżieda ta' aktar minn 4,000 impjieg. L-istess ġara fis-settur finanzjarju fejn hemm kważi d-doppju tal-impjiegi tal-2012, bżieda ta' aktar minn 6,000 impjieg. Fis-settur ta' servizzi professjonali llum l-impjiegi full-time huma darbtejn u nofs dawk li kien hemm fl-2012, bżieda ta' kważi 12,000 impjieg. Fis-settur tal-gaming illum l-impjiegi full-time huma 3 darbit u nofs dawk f'Marzu 2013, bżieda ta' kważi 10,000 impjieg. Tantu hekk li fil-Country Report tal-2023 l-esperti tal-Kummissjoni sostnu li Malta performs above the EU average in terms of employment in fast-growing companies in the 50% most innovative sectors. Fl-istqarrija tiegħu il-Partit Laburista temm jgħid li minflok joħorġu stqarrijiet firħa, il-kelliema tal-Oppożizzjoni aħjar jiffukaw biex jaġġornaw il-politika ekonomika u soċjali tagħhom ħalli bekk ikunu forsi ta' ftit kontribut fil-ħidma ta' pajjiżna li jkompli jwettaq b'suċċess it-tranzizzjoni għal ekonomija ħadra u diġitali bħili taqwa.